fil-klassi konna 22 għajnejna ċassi kollha msaħrin nisimgħu ġrajja ta' mili tqrib ta' bambi nħelu bis-libri tiġi wieħed minn sħabna soddaqs il-blat kien ġilda sewda xarun nuklat ħalna presepju kien ipprepara l-anġliju l-maġi il-baqra u l-ħmara iżda l-da tfajjel Ġesu bambin kien ġilda sewda bajnex keklin ħabbilna moħna ċassajna leħ għax bambin iswed ma kienx għalbeħ iżda l-da tfajjel Ġesu bambin kien ġilda sewda bajnex keklin ħabbilna moħna ċassajna leħ għax bambin iswed ma kienx għalbeħ. Bil-ħsieb ta' tfajjel konna mniktin il-klassi kollha 22 presepji lesti barra ta' dak it-tifel iswed xarun nuklat għajnejh miksura kollha mxarbin maxtura baħet mingħajr bambin u morna norqdu qalbna bid-dieq ħemda miksura bismill il-fiq iżda fil-ħodu 22 għajna mibluwa għajna msaħrin hemm fil-maxtura hemm f'nofs il-blat ġi bambin iswed xarun nuklat iżda fil-ħodu 22 għajna mibluwa għajna msaħrin hemm fil-maxtura hemm f'nofs il-blat ġi bambin iswed xarun nuklat